Mela kif ilu sewwa xieraq f'din is-sensiela ta' intervisti ma' nies li għandhom konnessjoni kbira mal-Mossa Football Club. Illum ħan intervistaw lil coach is-sur Johan Scicluna. Jo, kif bdiet il-karriera tiegħek ta' coach? Bażikament madwar 22 sena ilu kont għadni plejer tal-futbol, kont nilgħab regolari fit-tim ta' Ħal-Qormi fil-First Division u ġejt diagnosed li kont type 1 diabetic, kont laqgħat virus u mardit li frixa. Dak iż-żmien bżajt ħafna li l-ħajja tiegħi konnessa mal-futbol ħadd ispiċċa u rrid insib mezz li ħajti inżomm il-futbol involut. U bekk bdejt nagħmel korsijiet tal-futbol, tal-coaching, bdejt nagħllem etajiet żgħar, saħansitra bdejt nagħllem ukoll fil-futbol tan-nisa fejn aktar quddiem waqt kelli karriera interessanti ħafna mat-tim ta' Birkirkara fejn erba' diversi unuri u labt ukoll fiċ-Champions League. Però għall-grazzja t'Alla għajtna futbol xorta sakemm kelli 33 sena u l-ħajja tiegħi bħala coaching minn sena għall-oħra dejjem kibret u dejjem issudat. Illum il-ġurnata nisab kontent li qed nagħmel it-tielet sena tiegħi bħala coach fil-Premier Division, għamilt sena kont ma' Ħal-Qormi u dan wara li s-sena l-oħra f'Jannar ingħaqad mal-Mosta, dis-sena bdejt mal-Mosta Football Club kollox fidi minn ġdid. Imma kif kienet l-introduzzjoni tiegħek mal-Mosta Football Club? Eżattament, kienu ċemplu l-nursery u kienu interessati fija biex inkun parti mill-istaff fin-nursery mal-tim tal-Under 17. Ġejt f'Diċembru, f'Jannar ċevejt telefonata mant il-President tal-klabb mant is-Sur George u għalli nixtieqek tgħinni fit-tim tal-kbar għax bħalissa għaddejjin minn diffikultajiet fil-coaching u nemmen għalli li tista' tkun ta' pala ta' tajba lina. U hemmhekk ġejt bħala assistant coach mal-coach Barrani li kien hawnhekk. Però wara xarej il-coach Barrani kien irreżenja u kien ċempilli George għalli it-tmun tat-tim ħajkun fidejk saħħa tal-istaġun. Ovvjament kienet sfida kbira, meta tqis li t-tim kien qiegħed l-aħħar post tal-klassifika u l-lejm tal-klabb kienet li salva u mhux li jaqbad u iċedi u jmur fil-First Division. Ħdimna bil-għaqal. Fil-fatt minn lobit li kien baqa' erbaħna 6 minnhom, waħda dro u telfa. U għall-grazzja t'Alla wassalna il-tim tal-Mosta fejn verament xtaqna li nżommu fit-tim tal-Premier. Ġifieri dan l-istaġun Johan Scicluna kien coach tal-Mosta Football Club fil-Premier mill-bidunet tal-istaġun. Ġifieri ngħidu li qegħdin fil-pożizzjoni fejn qegħdin mhux ħażin għal din is-sena huwa dovut lejn ix-xogħol li qed tagħmel. Imma x'rispons tieħu mill-plejers Mossin u l-plejers barranin li qed jinbidlu spiss? Ovvjament dis-sena meta George approachjani biex nieħu t-tim f'idejja kompletament. Xtaqt li naħtar technical staff tiegħi personali, nista' fiduċja li naħdem magħhom kif fil-fatt għamilna. F'Ġunju bdejna naraw xi plejers għandna bżonn mal-tim fejn morna l-iktar għal 2-3 plejers li huma ta' esperjenza kbira biex ikunu jistgħu jgħinu ż-żgħażagħ tagħna li dran introduċu. Ovvjament ma xtaqniex nagħlqu bibien ta' plejers żgħażagħ li kienu diġà bdew jidħlu bil-mod il-mod fit-tim fis-sena ta' qabel, qed nitkellmu bħal Dexter, bħal Zek u Andreas il-goalkeeper. Il-plejers ta' esperjenza kienu Tyrion u Kurt u magħhom kien hemm ukoll fil-bidu tal-istaġun David. Ovvjament daw bil-potenzjal ta' esperjenza tagħhom għenu l-żgħażagħ, għenu l-barranin li ġibna biex jintegraw u llum il-ġurnata nistgħu ngħidu li t-tim tal-Mosta m'għandux dak it-tim li ħin kollu ibati kemm ma min qiegħed fin-naħa ta' fuq tal-klassifika u kemm man naħa t'isfel iżda tisib ruħu stabbli f'nofs il-klassifika fil-Premier Division. Ovvjament il-homework ma kienx ħafif. Nista' ngħid li ma waqafna xejn kemm jien u kemm it-team manager Melchior bis-sensiela ta' kuntatti li kellna ma' aġenti barranin. Però matul ir-rikors tas-season
ingaġġajna il-Max li huwa technical director illum tagħna fejn kellu konnessjonijiet kbar tajbin ħafna ma' timijiet fl-Italja fosthom ma' Kievo li naħdmu ħafna magħhom. U ma hemmhekk bdejna nġibu plejers għal prova biex naraw x'hemm li jista' jidħol fil-pjanijiet tiegħi. Ovvjament Kievo, Inter, Napoli, Bologna mhux se jtuk plejers stabbiliti li jilagħbu magħhom, ħajtuk xi ħaġa prodott tagħhom li tira bil-mod il-mod u peress li aħna qed ngħinhom jiżviluppaw dawn il-plejers tagħhom. Bekk inkunu qed nieħdu kemm għajnuna aħna u kemm għajnuna huma stess. Ħankompli ma li qed tgħid int jew fis-snin li għaddew dejjem kellna prodotti minn Niġerja u hekk. Il-karattru tal-plejers li qed inġibu mostly kienu jilagħbu ma' timijiet fl-Italja. Kif ikun il-karattru tal-individu? Jiena bniedem imbagħad ħafna minn mix-xelta tiegħi u mbagħad ħafna hija li l-iktar ħaġa li nħobb fit-tim huwa li jkolli healthy dressing room. Ovvjament ġieli ġew barranin hawnhekk bi prova li huma ta' livell li ħafna, però tinduna fi żmien 24 siegħa ċerti karattri mill-ewwel jibbuttawk. U jiġifieri mingħajr ma noqgħod indur mal-lewżaw xejn mill-ewwel naqbad inwaqfu u ngħidlu jiġifieri biex isib klabb ieħor. Ovvjament ma jistax ikollok healthy dressing room jekk ikollok plejer jew tnejn li mhumiex kapaċi jintegraw kif għandhom jintegraw fi skwadra. Ovvjament meta semmi Niġerjani u plejers minn dawk il-pajjiżi mhux kollha ikunu ta' karattru sew. Ħafna minnhom ikunu egoisti, ħafna minnhom ikunu tosti, ħafna minnhom ikunu ġew biex jagħmlu isem għalihom u daw tinduna li mhumiex ħajġbdu l-istess ħabel miegħek dak li tixtieq inti kif għandu jagħmel kull plejer fl-iskwadra. Coach, qegħdin din is-sena l-inqas bħalissa qegħdin f'pożizzjoni komda fil-klassifika. X'aspirazzjonijiet għandek? Mhux kif nispiċċaw dis-sena. Jekk Alla jrid kif nibnu tim ix-xewqa tal-mossin kollha li jkun forsi iktar kompetittiv biex ngħidlek. Il-pjan tagħna dis-sena kien illi l-iskwadra li nibnu nibnuhiex għal 3 xhur u mbagħad jiġi l-market ta' Jannar u nerġgħu nibnu għal 3 xhur oħra. Il-pjan tagħna kien li ħarsu iktar fit-tul, qed nitkellmu fuq sentejn 3. Fil-fatt minn daw il-barranin li ngaġġajna 3/4 minnhom għandhom il-kuntratt itwal minn sena u mażar biex tkun tista' tieħu futur minnhom. Kenna plejers bħal Zarate li kien orrajt ta' boost tat-tim, però replacejnieh bi plejers żagħżugħ żgħar li ġej mill-iskwadra tar-Roma u fil-fatt nistgħu ngħidu f'daw 3 logħbiet kien wieħed mill-aħjar plejers fil-ground. Jiġifieri għalkemm neħħejna element li forsi ċertu supporters ma qablux magħna li kellna nneħħuh, aħna kien diġà kellna pjan f'moħħna x'istajna nagħmlu. Ovvjament imbagħad għandek plejers ta' esperjenza li tajjeb li jibqgħu mal-klabb tagħna, qed nitkellem bħal Tommy Veronese, qed nitkellem bħal Mansi li qed ikollhom log kbir. Illum il-ġurnata li għandna wkoll plejers bħal Ivan, bħal Dexter, bħal Zek, bħal Andreas, qed nitkellmu l-3/4 tat-tim huwa diġà lest tas-sena d-dieħla, jiġifieri il-pjan tant qiegħed maħdum sew fit-tul li dis-sena li bħalissa diġà qegħdin f'post ta' klassifika fejn nistgħu kważi ngħidu nserħu rasna mir-relegazzjoni, nistgħu nibdew naħdmu fuq it-tim tas-sena d-dieħla. U fil-fatt jiġifieri l-pjan tagħna huwa li nġibu xorta kemm jista' jkun nibqgħu nitilgħu fil-klassifika għal fuq, kemm nibqgħu nuru lob sabiħ kif qed nagħmlu, għax jekk dis-sena qed nagħmlu xi ħaġa sabiħa hija li qed nilagħbu futbol attrajenti, maħniex nintefgħu 9-10 fil-kaxxa nilqgħu l-avversarji imma tnaqsmu l-lob ma' kulħadd u plus hekk meta tqis li għadhom għaddew daw il-ftit biss lob biss u diġà għandna 23 punt, nista' ngħid illi bil-materjal u bl-affarijiet li għandna fejn compared ma' klabs oħra, nista' ngħid li qed ikollna kampjonat sodisfaċenti. Jo, ma nixtieqx li d-domanda ħan nistaqsi tkun imbarazzanti, imma il-coach Johan Scicluna huwa s-sole selector
tat-tim tal-Mosta għax forsi jkun hemm xi il-snajla balbu, il-pjazza jew postijiet oħra jgħidu huma jindaħlulu lill-coach fl-għażla tat-tim. Ekku. Jiena sow selector żgur għax kieku laqas logħba waħda ma nagħmel hawnhekk. Mhux għax jien proud biha nnifsi, imma jiena nemmen li la jien għandi dil-kariga jien responsabbli tagħha mill-bidu sal-aħħar, kemm fit-tajjeb meta jiġi riżultat tajjeb u kemm meta jiġi riżultat ħażin. Irrid nirrispondi għalfejn jiġi riżultat ħażin. Ovvjament, barra l-iskwadra tal-kbar niffollowja l-iskwadra tal-minors fejn hemm elementi tajbin, però jien nidħol ħafna fil-karattru. Dawk il-plejers li jew huma neqsin mill-karattru, jew minħabba, u dija importanti u ċara ħafna li ħanajt, minħabba l-element tant ħil tal-ġenituri tagħhom, ċertu plejers qed jibqgħu barra milli jkunu fl-iskwadra tal-kbar. Alla volja għandhom talent iżjed minn plejers oħra. Jiena bniedem nħobb naħdem għalija, mhux qed ngħid li parir ma niddubbaħx, mhux qed ngħid li parir ma nisimgħux, però l-parir narblu u l-aħħar deċiżjoni tkun xi tkun kemm fl-iskwadra tal-kbar. Kemm f'rigward disċiplina hija dejjem hija l-għażla tiegħi. Jo, aħna ngħidu li s-supporters huma 12 il-plejer fil-ground. Il-Mosta popolazzjoni ta' 21,000 ruħ, hawn dilettanti tal-futbol. X'appell tagħmel lis-supporters mort ejja diġà għandek daqsxejn esperjenza daw l-istaġuni jew l-istaġun li għamilt mal. Kif tħares lejhom lejn is-supporters Mosti? Jiena l-element tas-support inħobbu ħafna. L-ewwel nett ġej minn klabb li lab tal-15 sena miegħu il-klabb ta' Ħall-Qormi fej kull diviżjoni li konna dejjem kellna ħafna partitarji li tal-inqas fl-ogħba l-inqas li kellna dejjem kien hemm dawk il-500 ruħ. Kemm ili ma' Mosta ddiżappuntat ħafna għall-popolazzjoni li hawn u għall-imħabba li hawn li l-klabb tal-Mosta, rari tara tendenza li taqbes il-200 ruħ li tista' tgħid li itweġġak. Għaliex? Tant isir mill-medja sforz riklamar tal-partiti biex jiġu jattendu n-nies. Tistenna feedback tajba, tmur għall-ground, tħares lejn l-attendenza qabel tibda l-partita u letteralment mhux ħanejt ta' għadha ta' aħna fl-aħħar mill-aħħar mill-partita jinteressana. Però tuħu pjaċir li prestazzjoni tajba tat-tim jara kulħadd. Ovvjament, però mbagħad il-ftit supporters li hemm huma ħafna u ħafna leali. Speċjalment dawk il-supporters li huma anke volontiera jiġu jgħinuna hawnhekk il-ground waqt it-taħriġ, min jipprepara l-ilma, min jipprepara jaħser il-gerijiet, jiġifieri daw it-tip ta' nies. Tant ituk ferħ, tant ituk gost, tħosshom ma' qudiem miegħek. Għana saħansitra anke supporter li estinna l-ħobs għal wara l-partita, xi ħaġa li jien kemm ili fil-futbol qatt ma tqajt magħha. Supporter jippreparalek x'tiekol għal wara l-logħba, tlift jew arbaħt, sibt ftira li tagħmellek differenza kbira. Johan, wasalna fl-aħħar ta' din l-intervista qasira, l-appell tiegħek lejn it-tim u l-prestazzjoni tat-tim x'taħseb li tista' tkun biex ikollna Mosta Football Club aħjar. Jien nemmen illi kieku ningħaqdu iktar flimkien ma' supporters flimkien mal-komitat, nemmen li hawnhekk kapaċi nibnu familja kbira, familja li rridu nissapportu xulxin għax da l-ebda tragward ma tista' tilħqu millu mal-għada fih it-tul, però nista' ngħid li aħna qegħdin fi triq tajba u nemmen li b'aktar supporters xogħol kontinwu magħna, nemmen li l-boost tat-tim ħatkun ħafna iktar kbira. Sur Johan Scicluna, coach tal-Mosta Football Club, ta' din l-intervista interessanti minn qalbi nirringrazzjak. Grazzi.